Rapport mill-Awditur Ġenerali dwar skema ta' xogħlijiet maħsuba għal dawk li jkunu ilhom jirreġistraw għal żmien twil għal darb'oħra kixef il-qerq ta' Simon Busuttil. Fil-fatt, Simon Busuttil kien ħallef li jkisser din l-istess skema qabel l-elezzjoni tal-2017, kif ma xtaqx jara gvern laburista jikseb riżultati pożittivi fil-ġlieda kontra l-prekarjat. Madankollu b'dan ir-rapport l-Awditur Ġenerali konferma kemm il-kampanji ta' Simon Busuttil kienu mibnija fuq qerq u bla bażi. Anki jekk Simon Busuttil sejjaħ din l-iskema bħala oxxena, l-Awditur Ġenerali ċertifika bħala skema tajba u saħansitra qal li permezz tagħha qatt daqs illum ma kienu ħaddiema jingħataw id-drittijiet li ħaqhom bil-liġi. Simon Busuttil kien attakka wkoll il-General Workers Union li kienet rebħet id-dritt biex tmexxi din l-iskema. L-Awditur Ġenerali investiga l-mod kif intrebaħ il-kuntratt u qal hekk. In many respects, this contract fulfills the best practices applicable to an agreement of this type. L-Awditur Ġenerali jennota wkoll li kull ħaddiem f'din l-iskema beda jieħu minn tal-anqas il-paga minima, kontrarju għal dak li kien jiġri fi żmien gvern nazzjonalista. U għannota kif bejn l-2009 u l-2016 il-ħaddiema kienu jieħdu biss 75% tal-paga minima u għalhekk baqgħu dipendenti fuq il-benefiċċji. Madankollu bit-tħaddim ta' din l-iskema mġedda ma' 850 ħaddiem bdew jieħdu il-paga minima, jitħallsu tal-leave u tas-sick leave u raw ukoll żieda fid-dħul. Din l-iskema tat lill-Gvern valura l-flus li nefa' u saħansitra kontribwixxa għat tkabbir ekonomiku illi llum għandna fil-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.